Il-fondi li kienu jingħataw lill-unions biex jipparteċipaw fil-fora Ewropej tnaqsu tul dawn l-aħħar snin minħabba li l-Musec tnaqsilha l-budget li kienet tingħata. Fl-2011 il-Musec kellha budget ta' €1,100,000, iżda ma' snin il-budget tnaqqas b'27%. Din is-sena l-Musec ħadet b'kollox €800,000. Mill-budget li kien ikollha l-Musec, il-General Workers Union, il-Union ħaddiema maqudin, il-GRTU u l-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem kienu jingħataw €58,000 kull wieħed. Filwaqt li l-forum u għaqdiet mhux governattivi oħra kienu jingħataw €10,000. Mill-2012 hawn beda jitnaqqas il-fond li jingħata lill-unions magħruf bħala l-Fond tas-Soċjetà Ċivili li ma fond mhuwiex finanzjat mill-Unjoni Ewropea imma huwa kompletament fond nazzjonali. Dan it-tarif jingħata minn Vanni Xwiereb li huwa l-kap tal-Musec waqt konferenza tal-aħbarijiet. Vanni Xwiereb stqarri li meta l-Musec ma setgħetx tkompli tagħti l-fondi lill-unions u kien issuġġerixxa lill-eks Ministru Chris Said biex il-fondi jitnaqsu bi 18% lill-unions il-kbar u biex ikun hemm allokazzjoni ta' fondi biżżejjed tal-unions iż-żgħar u l-NGOs. Iżda minkejja l-problema ta' nuqqas ta' fondi, l-eks Ministru Chris Said kien insista li l-flus jibqgħu jingħataw b'mod sħiħ. Oriġinarjament il-fond lill-unions kien twaqqaf qabel ma Malta sieħbet fl-Unjoni Ewropea, bilan li dawn il-unions jiffamiljarizzaw ruħhom mal-istituzzjonijiet Ewropej. Intant fi stqarrija l-General Workers Union qalet li se tkun qed tagħmel rappreżentazzjonijiet mal-Gvern biex jiġi ċċarat b'mod definittiv li l-fondi li jingħataw lill-unions għal xogħol konness mal-Unjoni Ewropea jibqgħu jingħataw. Min-naħa tagħha kemm il-union ħaddiema maqudin kif ukoll il-forum stqarrew li bid-deċiżjonijiet li ttieħdu se tkun affettwata l-parteċipazzjoni tagħhom fil-fora Ewropej.